Ġew aġġornati numru ta' radars f'żoni f'Malta bħala parti mill-isforzi ta' Transport Malta biex isaħħaħ l-infrastruttura tas-sigurtà marittima. Inbidel ukoll il-hardware u s-software taż-żewġ ċentri ta' kontroll li fost oħrajn jiżguraw monitoraġġ siguru u effiċjenti tal-movimenti tal-bastiment fl-ibħra territorjali Maltin. Il-proġett li sar b'investiment ta' 6 miljun euro minn Transport Malta jinkludi wkoll ftehim ta' manutenzjoni tas-sistema għal 10 snin. Dan it-tagħmir jinsab fl-uffiċini ta' Transport Malta fil-Marsa huwa parti mill-operat tal-Vessel Traffic Services. L-operat ta' din is-sistema huwa maqsum fi tlieta il-Belt, Marsa Xlok u l-Port tal-Imġar. Minn dawn iż-żoni Transport Malta tissorvelja l-movimenti ta' kull xorta ta' bastimenti li jidħlu jew joħorġu minn Malta kif spjega il-Kaptan Fritz Farrugia fit-Transport Malta. Bil-VTS aħna blis-sensors l-external sites li għandna bil-radars sul-VHF inkunu f'pożizzjoni nimmonitorjaw u nimmaneġjaw it-traffiku fit-territorju Malti u fil-portijiet ta' Malta biex hekk naċċertaw li vapuri jaslu on time u ma jkun hemmx dewmien fil-portijiet biex ovvjament ikunu jistgħu x-xogħol li għandhom bżonn. Il-Kap Eżekuttiv tat Transport Malta Kert Farrugia qal li b'dan l-investiment fil-VTS il-pajjiż se jkompli jsaħħaħ l-istatus tiegħu bħala ċentru marittimu ewlieni fil-Mediterran. Kollaborazzjoni wkoll mal-Forzi Armati ta' Malta fejn qegħdin naraw li jkun hemm protezzjoni sħiħa tal-ibħra territorjali ta' pajjiżna u bekk inkunu qegħdin naraw li pajjiżna jkun iktar b'saħħtu f'dak li għandu x'jaqsam ma' sigurtà f'dak li qed jiġri kemm fil-opri tal-baħar li jkunu madwarna u anke fil-baħar territorjali. Il-Ministru għat-Trasport Chris Bonnet fisser dan l-investiment fil-VTS bħala xhieda tal-impenn tal-Gvern li jimmodernizza l-infrastruttura tas-sigurtà tas-settur marittimu. Il-Ministru Bonnet qal li b'investiment f'teknoloġija avvanzata il-Gvern qed jassigura futur iktar sostenibbli għall-industrija marittima.